Il-kandidata Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Marja Sara Vella Gaffa, komplet bil-laqgħat tagħha man-nies waqt attività politika tagħha taħt it-tinda fal-Qurmi bis-sem tal-Prim Ministru Roberta Bela. L-attività fetħet bid-diskors tal-Prim Ministru Roberta Bela li tkellem dwar il-kwalitajiet pożittivi tal-kandidata Vella Gaffa u kif dejjem kienet hemm għall-Partit Laburista kemm fil-mument il-faċli kif ukoll f'dawk diffiċli. Il-Prim Ministru sqar li l-għażla hi dik li jew nibagħtu rappreżentanti li verament jemmnu fl-għajta ta' Malta l-ewwel u qabel kollox u qal li f'Marja Sara jara kandidata li għalija Malta dejjem l-ewwel u qabel kollox. Fid-diskors tagħha Vella Gaffa qalet li l-poplu m'għandux jinsa l-ħidma kollha li saret fl-aħħar 11-il sena fl-inizjattivi u l-miżuri li ttieħdu biex issaħħew il-familji tagħna kif issaħħew il-pensjonanti u żgħażagħ. Il-poplu għandu jiftakar li l-qatt f'Malta llum huwa fl-aktar livell baxx qatt irreġistrat filwaqt li l-pajjiż għandu ekonomija u finanzi fis-sott li huma l-aqwa fl-Ewropa. Peter Raġus li qalli jiena rrid inkun nazzjonalist fl-Ewropa u jien qedlu jiena rrid inkun Maltija fl-Ewropa. Għaliex aħna għalina laburisti jew nazzjonalisti min hemm qed jirrappreżentana barra minn xtutna. Aħna dejjem biżna lieħu aħna dejjem konna hemm biex għedna dak huwa Malti. Ikun min ikun. Pero huma m'għamlux l-istess ma' Tony Abela jew Leo Brincat, m'għamlux l-istess ma l-ewwel pruvaw jattakkaw lil Chris Fern, nafu eżattament xi pruvaw jagħmlu jannar li għadda, però dik mhijiex il-politika ta' kull wieħed u waħda minna. Aħna qegħdin hemm sabiex nirrappreżentaw lil Maltin u l-Awċin kollha. Jappellat lil dawk li qed iħossu li m'għandhomx jivvutaw biex jersqu lejn il-kandidati kollha lejn il-Partit Laburista u jiġu mismuha u jaraw x'inhuma l-ħtiġijiet tagħhom bl-għajnuna kollha tingħata fejn hemm bżonn. Fuq kollox qalet Vella Gaffa irid jiġi spjegat kemm huwa importanti li l-pajjiż ikompli mixi l qudiem f'din it-triq tal-progress u mhux jitreġġa l-arloġġ lura b'11-il sena.